Il-minuta tibda issa. Michael Laws, direttur tal-orkestra. Minn dejjem kellek il-ħolma li ssir mużiċist u direttur tal-orkestra? L-insir mużiċist iva, d-dinja tal-orkestra sabiħa ħafna u isni naturali mort fija dik mbagħad. U kif tipprepara għal xogħlok? L-ewwel preparament isir billi id-dar tkun waħdek intu l-mużika biss. U mbagħad ovvjament hemm il-fażi fejn tidħol fil-provi mal-orkestra fejn inti qed tifforma fejn ix-xogħol jibda jsir ħaj biex ngħidlek. U x'ittek l-iktar sodisfazzjon? Meta jiġi xi ħadd mill-udjenza wara kunċert u jgħidlin qatt ma mort kunċert live l-ewwel darba li ġejt u veru ħadd gost għalija kienet esperjenza. Fuq xi qed taħdem bħalissa? Fil-Valletta Baroque Festival f'Jannar ħanna segwixxu jiena u 6 pjanisti oħra Maltin il-xogħlijiet għall-pjano u orkestra li kiteb Bach kollha.